Il-waqgħa ta' blat f'Dellimara l-ħadd wara nofsinhar kienet tant b'saħħitha li mmarkat fuq l-apparat tal-Università li jkejjel it-terremoti. Fil-fatt dawk li segwu r-riżultati ta' dan l-apparat ħasbu li l-waqgħa setet kienet kawża ta' terremot. Iżda dan l-uffiċċju fl-Università ikkonferma li ġara bil-kontra. Fuq il-post iltqajna ma' Vertano Rolè li fl-Università ta' Malta jgħallem fid-Dipartiment tal-Ġeografija. Spjegalna aktar dwar it-tip ta' blatt li hemm fl-inħawi ta' Dellimara. Imma dal-blatt ta' dan naħat huwa blatt li ngħidulu tal-Franka jew forsi Globigerina u għaw it-tlet saffi tal-Globigerina li għandna f'dan il-post. Bejn it-tlet saffi bejnietom hemm żewġ layers li ngħidulhom phosphate conglomerate. Li da kultant isu jifforma xkaffa. U meta mbagħad tittiekel din l-xkaffa kultant jaqgħu aktar bis-saħħa ċertu ġebel kbir li jista' jkun inġemma fuqhom. Kawża ta' dan l-inċident, ir-raġel li kien fuq id-dajsa spiċċa fil-periklu tal-mewt. Iżda l-waqgħa ta' dan it-tip ta' blatt mhijiex ħaġa rari. Ġara fenomenu li jiġri f'ħafna postijiet madwar Malta fil-Gżejjer Maltin u kullum kien fid-dinja. Il-blatt bil-żmien jittiekel. Wara ċertu perjodu ta' żmien jista' jiffurmaw ikun hemm ġebel kbar illi jkun qed iżommu dak xi naqra żgħira. Fenomenu bħal dan huwa l-aktar komuni fix-xitwa meta l-maltemp ikun spiss. Għaldaqstant mhux qed ikun esklus li l-maltempata tas-Sibt setet kienet fattur li wassal biex waqa' dan il-blatt. U probabbli li ġara f'dan il-każ kien hemm il-blatt diġà qed jistrieħ. Meta l-ilma niżlet l-ilma tax-xita, l-ilma tax-xita illubrika il-post biex din il-ġebla, din il-massa ta' ġebel niżlet kollha f'daqqa. Rolè żar il-post biex janalizza dak li ġara fl-inċident li kellu konsegwenzi kemm xejn koroħ. Iżda minkejja dawn iċ-ċirkostanzi xejn sbieħ, Rolè qal li l-interess li għandu fil-ġeografija iwasslu biex jgħid li xtaq ikun preżenti. Dan fl-istess ħin li jawgura fejqan ta' malajr lill-persuna li weġġet. Tkun żventurat jekk tinserta tkun hemm dak iż-żmien. Għalijek qed nara qudiemi biex nara, ma naturalment hija problema għal ħadd ieħor.